F'Ottubru tal-2003, impjegat fil-MEPA li kien jokkupa l-kariga ta' Principal Technical Officer kien sospiż mix-xogħol tiegħu wara li beda jinfaċċja akkużi kriminali fil-qorti. Minn dakinhar sa tmiem is-sena li għaddiet tħallas total ta' 113,000 euro. ċifra li kienet ikkonfermata mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi b'risposta l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Carmelo Abela. F'kummenti lil One News, is-Segretarju Parlamentari Mario De Marco, li huwa politikament responsabbli mill-Awtorità dwar l-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA, iġġustifika dan. Jien infurmat li hemm collective agreement u rċieva dak is-salarju bażat fuq il-collective agreement. Xejn iktar, xejn inqas. Iżda fl-istess ħin li ta' dawn id-dettalji, De Marco qal li ma jafx biżżejjed dwar il-każ u l-akkużi li dan l-impjegat qed jiffaċċja. Issa nieħu the easy way out u sempliċement ngħid le mhuwiex ġust. Ma nafx il-każ minnu, ma nafx minnu l-persuna, ma nafx x'inhuma iċ-charges kriminali. Min-naħa tiegħu iżda l-kap eżekuttiv tal-MEPA Ian Staffraġ ikkonferma li l-akkużi li qed jiffaċċja l-impjegat tal-MEPA huma fuq allegazzjonijiet ta' tixħim. Charges li hemm huma charges ta' tixħim, però collective agreement jgħid li jekk il-MEPA tiddeċiedi li tissospendi l-impjegat tagħha peress waqt li għaddejjin proċeduri kriminali u naħseb il-MEPA ħadet il-pożizzjoni li b'charges bħal dawk ikun iżjed opportun li l-impjegat jiġi sospiż qabel ma jkun hemm il-ġudizzju. Il-każ se jiġi trattat fi frar li ġej. Sa dan it-tant l-impjegat sospiż għadu jitħallas sal-lum.